Permezz tal-attivitajiet li sej fakru l-ħamsin sena mill indipendenza il-Partit Nazjonalista se kompli ġeddet il-politika tijaw u jinvolvi b-mot aktar personi. Dan sosniħ t-teżurir tal-Partit Nazjonalista Elix Perici Kalaxxone li f-intervista ma dan l-istazzjon tkellem dwar kif il-program tal indipendenza se kompli saħħa ir-istrutturar li għaddej fil-Partit Nazjonalista. Anki dak li għum attivitajiet u għakull attivitaħ tkun turija oħra esterna biex najtek tal-mod kif il-partit jgħat jinfetax. Jinfetax għal-parteċipazzjoni aktar wisa, miftuħin anke l-ideja ġodda ġifiri attivitajiet forsi differenti minn ta' soltu. Naturalment, huma ċelebrazzjonijiet u dis-sena partikolari għedin ċelebra u 50 sena għal-dastant u għed kif nuxira għedin prova l-affarijiet da' xej mod iktar speċjali. Però anke l-attivitajiet infusom għed jinvolvu kem jista' jkun nis. Għana l-involviment taħhafna ta' ħafna ta ta li għedin jajnu, l-involvement ta' l istrutturi tal-partit, biex il-prodott biex najtek ikun laħjar kem jistajku. L-Experiċi kellem uh, u ukoll dwar il-Lotterija Indipendenza li hija sinonima mal-Festi tal-Indipendenza. Sena li għaddit bdejna jżu biex ngħidlek esperiment ġdid u bdejna l-prajz, il-premju ikun xirja sostanzjali mill Scott Supermarket. D u kella respons qawwi tajjeb ħafna dis uh, sena ħanerġaw kal-għarit nir-repetu so dak l-istess esperiment, għanna premijiet sostanzjali, ġu għedin mifruġin jitilaw erba, erba dros tal-lotterija biex najtek, wahda ta' 1000 euro, xirja, tini ta' 1000, ta' 3000, umbat finali ta', ta 10.000. Li naturalment interesanti ħafna, u ħagġa li għandu bżon kulħat, għax indipendentement minn kollox, kulħat għandu bżon jgħamil xirjiet tijaw. il tal partit Nazjonalista t-kellem dwar is sem tal f il-ferratu l-kumitati tal partit nazjonalista. Għaltu kuna biex il-ferrat u l-kumitati kollaj partħeċipaw. għajn għan bidlu ċertu format, tġabid dini ħessala li għaddit, u ta' kuwa kol sinjal ta' partiti, ti' kum ċertu għalċertu bidli tukol. Pero għanna u reġistrajna l-interess għawit tal-ferat, partikolarment tal-ferat il-ġodda li jipparteċipaw, et nistudnu jipparteċipaw b-mod oriġinali kem jistajkun. Għalli ġanke da' kuwa proċess li jgħamel l attivitajiet jgħetik interessanti L-eksperiċi kalaxxone għamel appell il-publiku. Ejjew biex nċelebraw fl-imkien, ija kizba kbira, ija kizba importanti ħafna l-pajizna u ħamsin sena għabla dubju ta' xej ija tappa importanti s-sema. ċvi għabel xej, sedina wiesa għal-ċelebrazzjoni li tinkludi ħafna nis-kemista jkun bħala partit ovvjament il-parteċipazzjoni ta' n-nis fil-lotterija, fil-attivitajiet li jisiru, il-li jishtru l-affarijiet, għans li kunu għan fuq il-fosos, għan ipravan għamlu għan mot interesanti u jisalit il-ħak kem l-aspettativi u l-xewqat u dak li kollom ikunu jridu n-nis. Pero mill-lat finanzjarju għan importanti din il-parteċipazzjoni, pero daqstant importanti u koll jgħal parteċipazzjoni biex fl-imkien niċċelebraw avveniment daqstant importanti. Meet Net News.